Il-Ministeru għall-Kultura u l-Wirt Nazzjonali tas-somma ta' 40,000 euro biex jintefqu fil-proġett tal-ark storiku fil-Furjana li jintrama għall-festa ta' San Publiju. Dan wara li f'April tas-sena l-oħra l-ark kien ġie vandalizzat u nqered għal kollox u issa jeħtieġ li jinbena mill-ġdid. L-Arċipriet tal-Furjana spjega li bis-somma ta' 50,000 euro li kienet ingħatat mill-Fond tal-Kawżi ġusti tal-Gvern jiem wara li seħħet it-traġedja kien għamel kuraġġ biex jibda l-proġett tal-bini mill-ġdid tal-ark. Issa din is-somma mill-Ministeru tal-Kultura se tagħti spinta lix-xogħol biex ikompli jintensifika għaliex il-parroċċa teħtieġ l-għajnuna tal-Gvern biex twettaq dan il-proġett. Dana huwa proprju bini mill-ġdid, qed tifhem xtajna l-injam u kellna wkoll nippjantaw fuq il-pjanta li sibna antika u mbagħad naħorġuha iktar three-dimensional biex ikollna l-qisien eżatti u mill-ġdid qegħdin nerġgħu nibnu dak li kien qabel. Il-Ministru José Herrera qal li l-ark għandu preġju artistiku, patrimonjali u tradizzjonali li jxraqlu li jkun restawrat. Aħna mhux sempliċiment se nagħtu flus. Għax ħafna drabi kemm biex tagħti flus ma jkollokx kontroll ta' kif jintefqu. Allura aħna qed nippruvaw nħadmu policy il nagħtu flus, però nikkoordinaw ukoll ix-xogħol u nsegwi x-xogħol biex naraw li x-xogħol jisir eżatt kif nixtiequ aħna.